Il-Kummissjoni Ewropea ppreżentat il-patt tal-immigrazzjoni ġdid li jitkellem li bla ebda eċċezzjoni kull stat membru jrid jerfa' l-piż tal-immigrazzjoni u jkun pon wieħed ma' pajjiżi milquta direttament minn din il-kwistjoni fi żmien ta' kriżi. Minkejja din id-dikjarazzjoni għamu mistoqsijiet mill-ġurnalisti dwar li dan il-patt ma jsemmix klawżoli li jorbtu lil pajjiżi biex jerfgħu il-piż tal-immigrazzjoni. Il-patt isemmi wkoll il-ħarsien aħjar tal-frontieri esterni tal-Unjoni Ewropea fosthom billi mill-bidu tas-sena d-dieħla il-Gwardja tal-Kosta Ewropea se tagħti iżjed appoġġ u tasses aħjar mit-traffikanti tal-bnedmin. Il-patt il-ġdid li jrid jiġi diskuss u approvat fil-Parlament Ewropew jgħid ukoll li jrid ikun hemm mekkaniżmi effettivi biex jiġu ritornati immigranti li ma jkollhomx dritt tal-ażil. Ftit qabel mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Margaritis Skinas u l-Kummissarju Ewropew għall-Intern Ylva Johansson preżentaw il-patt ta' migrazzjoni ġdid, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li b'dan il-patt l-Ewropa trid timxi minn sistema ad hoc għal waħda ta' min jafda fejn jidħol l-amministrar tal-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Europe has to move away from ad hoc solutions and put in place a predictable and reliable migration management system. Il-koll naqsmu l-pis u rridu nimxu mal-valuri Ewropej ta' solidarjetà saħqet von der Leyen. Saħqet li bħala 27 stat membru rridu naraw kif se nagħtu appoġġ fuq din il-kwistjoni mhux meta se nagħtu l-appoġġ. Qalet li dan il-patt ġdid tal-immigrazzjoni joffri soluzzjonijiet sostenibbli u kulħadd irid jagħti sehemu, inkluż il-Kummissjoni Ewropea. F'dan il-kuntest qalet li l-immigrazzjoni hija kwistjoni li kienet taffettwa u se tibqa' taffettwa lill-Unjoni Ewropea.